Il-Gvern qed inidi l-proċess għat-tibdil fil-liġi tal-kooperattivi f'Malta. Il-kunċett tal-kooperattivi f'pajjiżna ilu jiżviluppa għal dawn l-aħħar 13-il sena u llum qed jagħti kontribut ta' madwar 80 miljun euro fl-ekonomija lokali. Dan il-kunċett li jpoġġi fil-prattika s-solidarjetà bejn il-membri se jerġa' jingħata l-importanza li jixraqlu. F'Settembru tal-2012 ġew ippreżentati l-emendi għal-liġi ġdida tal-kooperattivi f'Malta, madankollu baqa' ma sar xejn f'dan ir-rigward. F'Malta hawn 5,500 membru tal-kooperattivi b'madwar 60 kooperattiva. One News tkellem mal-President tal-Kooperattiva Malta Tony Dalli. Aħna bħala kooperattivi Malta li fih dan kooperattivi Malta għandna madwar 60 kooperattiva, nitolbu lil kooperattivi tagħna biex iresqu l-emendi bħala organizzazzjoni. U minn hemm aħna għandna konsulenti tagħna flimkien mal-pariri legali tal-avukat tal-kooperattivi nevalwaw dawk l-emendi u nerġgħu ngħadduhom għall-approvazzjoni tal-kooperattivi u minn hemm irresquhom fil-Gvern sal-25 ta' Marzu li ġej. Kooperattiva hija assoċjazzjoni awtonoma ta' individwi li jingħaqdu b'mod volontarju biex jisodisfaw il-bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet ekonomiċi, soċjali u kulturali komuni tagħhom permezz ta' intrapriża bi proprjetà konġunta u kontrollata b'mod demokratiku. Dawn ivarjaw minn negozji ta' skala żgħira għal dawk multinazzjonali madwar id-dinja. Il-kooperattivi fid-dinja jimpjegaw aktar minn 100 miljun mara u raġel, jiġifieri 20% aktar mill-intrapriżi multinazzjonali flimkien u għandhom aktar minn 800 miljun membru individwali. Il-mudell tal-kooperattiva jista' japplika għal kull tip ta' attività tan-negozju. Dawn jeżistu fis-setturi tradizzjonali bħalma huma l-agrikoltura, is-sajd, is-servizzi finanzjarji, l-akkomodazzjoni u l-produzzjoni.